Bdiet mod uffiċjali r-riġenerazzjoni tal-Pjazza ta' Buġibba li l-aħħar tisbieħ maġġuri fiha kien seħħ minn Gvern Laburista fl-1997. Dan l-investiment il-ġdid ta' 10 miljun euro li nbeda f'Jannar li għadda u wieħed sinifikanti f'waħda mill-iktar żoni turistiċi u ta' divertiment popolari f'pajjiżna. Il-proġett kollu maqsum fażijiet mistenni jkun lest sas-sajf tas-sena d-dieħla. Il-proġett li qed jitmexxa mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA u Infrastructure Malta se jara li jagħti ħajja ġdida lill-pjazza biex titgawda aħjar mill-eluf ta' viżitaturi lokali u turisti waqt li jħeġġeġ lis-settur privat jaġġorna u jtep il-prodott tiegħu wkoll. L-MTA li mexxiet ukoll il-fażi tad-disinn involvit ruħha man-negozji lokali u partijiet interessati ewlenin biex tiżgura li l-proġett jimxi mat-tiġijiet tal-komunità waqt l-Infrastructure Malta ikkoordinat biex ittejjeb l-infrastruttura tas-servizzi taħt l-art u tiżgura sostenibilità fit-tul. F'konferenza tal-aħbarijiet fuq il-post, il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Stifellu għal kif il-proġett ġie mqassam fi 3 fażijiet. Issa qegħdin naraw ir-riġenerazzjoni tal-Pjazza ta' Buġibba mhux biss l-estetika dik li ħajaraw in-nies, però anke ir-riġenerazzjoni letteralment mill-qiegħ tas-servizzi kollha illi hawn hawnhekk u mbagħad jorbot ukoll ma' proġetti oħra li qed nagħmlu fil-viċin. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li kull fażi ppjanata bir-reqqa biex tiżgura effiċjenza u eżekuzzjoni ta' kwalità għolja. Semma kif dan qed isir max-xogħol li għaddej bħalissa fuq il-moll u l-breakwater il-ġodda ftit pass il-bot fejn se tkun qed tiġi stabbilita konnettività ġdida bil-baħar ma' Taslima. Inutli jkollok pjazza sabiħ jkun bad ma ġibrix in-nies l-idea li nħajru lil Malta kollha minn kwalsiasi erja, speċjalment minn Taslima li ħanoperaw il-ferri minn hemmhekk illi nġibu in-nies hawnhekk biex Buġibba jerġa' jiġi l-post illi niftakru f'dari. Tenna kif għalhekk dawn il-proġetti flimkien se jkunu qed jagħtu ħajja ġdida lil Buġibba biex anke tattir iżjed nies leha.